għatina li bit-taħriċ li aħna nagħmlu fil-fidi tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarrisulna bit-tħabrik tagħna bl-għedha. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla. U miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Il-qarijhom uħud minn kapitlu 16 tal-Evanġelju skont San Matteo. Wara l-istqarrija ta' Petru, Ġesu beda juri l-disċipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm. Jisofra ħafna mix-xjuħ u l-qassisin l-kbar u l-kittieba. Joqtluh u fit-telet jum iqum mill-mewt. Petru ġibdu leħ u beda jlumu u jgħidlu. Alla ħares mulej. Ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu daru qal lil Petru. Itlaq minn quddiemi ja xitan. Int fixkila għalija. Għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu n-nifsu. Jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifa. Imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Għax ikun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha imbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru fl-imkien mal-anġli tiegħu. Imbagħad irrot li l-kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Din hija l-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelu li ttatfu meħtiejetna. Ħbib tiegħi, bħallum tmintijiem jekk tiftakru tajjeb, assistejna għal dik l-istqarrija ta' fidi li l-komunità ta' San Matteo li qed ittina dan il-Vanġelu għamlet bil-repetiet dak li qal Petru f'Ċesarija ta' Filippi. Meta Ġesù staqsa lill-Apostli u f'isem l-Apostli qed jistaqsa lilna l-koll għalikom jien min jien. Jien min jien għalikom. U tafu li Petru għamel dik l-istqarrija tan-sabiħa kif insibuha rakkuntata f'tal-Vanġelu. Int il-Messija l-Iben ta' Alla. Int il-Messija l-Iben ta' Alla. U meta Ġesù qal lil Petru li kien il-Messija li jurih dan, mhux id-demm u l-laħam, Ġesù hawnhekk naraw jieħu żvolta differenti, żvolta oħra anke fil-pastorali tiegħu. Dak li kien dejjem joqgħod lura li jitkellem fuqu dwar li hu l-Messija, issa seta' beda jitkellem ċar l-Missier kien wara lill-Knisja, l-Missier kien wara lill-Apostli li hu l-Messija l-Iben tiegħu. U għalhekk hu tieżis. Għalhekk Ġesù beda jitkellem li issu huwa meħtieġ kemm kelma qawwija. Kemm kelma qawwija. Huwa meħtieġ li jien nitla Ġerusalemm. Id-dixxipli fehmu eżatt x'qed jifhem Ġesù. Meta qal li huwa meħtieġ li jmur Ġerusalemm. Għax tellgħu Ġerusalemm għall-festa tal-Għid u għall-festi oħra diversi drabi. Imma did-darba, did-determinazzjoni ta' Ġesù kienet tfisser xi ħaġa differenti. Kienet tfisser ħsieb differenti. Kien meħtieġ għax għalhekk irid. Kien meħtieġ għax dan mhuwiex il-pjan tiegħi, imma l-pjan tal-Missier. U jien jien meħtieġ jgħidilna Ġesù u jgħallem lilna l-koll li nagħmlu, mhux dak li rid jien, imma dak li hu meħtieġ li nagħmel għax dik hija r-rieda ta' Alla l-Missier. Bej dak li nixtieq u bej dak li huwa sewwa, ħafna drabi ikun hemm id-differenza.
bejdak li jaqbilli u dak li għandi bżonn nagħmel ħafna drabi ma jkunx l-istess. U Ġesu b'dil kelma tant qawwija meħtieġ qed jurini ċerotont li jien ma nistax nagħmel li jaqbilli. Jien ma nistax nagħmel dak li jkomdu għalija. Imma jien irrid nagħmel dak li huwa mħabba, dak li huwa sewwa, dak li bih ħa jaqbel lil kulħadd. U jitla' Ġerusalem kif talaw il-profeti l-oħra u hemmhekk ġew ippersegwitati. Hekk hemm xi ħaġa importanti. Ġesu anke fl-istess Vanġelu kapitlu 23. Meta anke lill-mexxejja tal-Luti jgħidilhom intom ulijiet il-qattila tal-profeti. Għaliex missierkom qatluhom u intom tagħmluhom il-monumenti. Hekk meta nkunu anke fil-pellegrinaġġ tal-Art Imqazza fil-wied ta' Ġosafat, hemm ħafna monumenti minn daw li saru lill-profeti. U Ġesu jgħidilhom, mela komplu, komplu dak li jagħmlu missierijietkom. U għalhekk ħuti Jeżis, Pietru fehem tajjeb dak li kien qed jgħid Ġesu. Laħa jitla' Ġerusalem. Laħa jsofri, laħa jbati u laħa jkun imsallab. Imma tlett ijiem, wara tlett ijiem, u juru r-rebħa tal-missier ġewwa fih. U hawnhekk fejn anke induru għall-karattru ta' Pietru. Dak Pietru li kultant bħali, jew ħafna drabi bħali, u ma nafx jekk bħalkom ukoll, huwa bandla. Huwa bandla. Daq għall-bniedem tal-fidi li l-Ispirtu Santu jitkellem permess tiegħu u daq għall-bniedem li iktar qed jaħseb x'jaqbel u x'jidillu hu milli xiriet il-mulej. Int qed taħsibha u qed titkellem ta' bniedem li int qallu. U mhux hija tara dak li jrid Alla tagħna. Dak li jrid Alla tagħna għall-umanità. Pietru li filli jistqarru int il-Messija li ben tal-ħaj. U bil-roki kolla, u bil-blata kolla, u bil-ċwivet kolla, issa jaqbad il-ġesu u jiġbdu waraħ. Kemm il-darba minnija anke bħala knisja, li iktar pritkajna l-knisja mill-li pritkajna l-ġesu. Kemm il-darba minnija li iktar tkellimna fuq x'naħseb mill-li x'jaħseb ġesu. Kemm il-darba l-ġesu ġbidnieħ u ġibnieħ warajna. U hemmhekk ġesu. Irridu li semmuh jerġa' jkellimna b'dak l-istess kliem li kellem il-Pietru. Inti tfixkila għalija. Int li suppost, int li qiegħed tgħid l-oħrajn li jien il-Messija, int li qed tippretka li jien is-Salvatur tad-dinja, int li qed tippretka li jien l-iben tal-ħaj u nagħmlu tajjeb li dan nibqgħu nagħmluh għax anke l-Knisja hija Knisja Missjonarja. Imma importanti wkoll fl-aħħar mill-aħħar li meta niġu għall-fatti. Nuruh li dawn huma l-fatti tagħna. Nuruh bil-fatti tagħna li ma nkunux tfixkejl. Kemm insewwet qalbi meta anke l-iskola fejn immur. Ikolli xi student u jgħid li I don't want to have anything to do with the Jesus of my mother. Ma rridx ikolli x'naqsam ma' Ġesu Kristu t'ommi. Tiġġieled ma' kulħadd. Tillatika ma' kulħadd. Alla għarex xi ħadd tikellimha għax taqbeż fuq kulħadd. Ma rridx ikolli x'naqsam ma' Ġesu Kristu bħal dak. Kienet l-om li tagħtu l-fidi f'Ġesu. Kienet l-om li jurietu li Ġesu l-Messija li ben tagħna. Imma fil-prattika, fil-ħajja tagħna qed ngħixu dil-fidi li aħna nemnu. Anke bħala knisja qed ngħinu lil xurxin biex nintegraw il-fidi tagħna f'Ġesu mal-ħajja tagħna ta' kuljum. U din hija l-mistoqsija fundamentali tal-Vanġelu tal-lum. Il-dak li qallu int il-Messija li ben tal-ħaj qed jgħidlu warrab minni ja xitan. Qed ifakru fit-tentazzjonijiet fid-deżert. Meta x-xitan lil Ġesu qallu le mhux l-aħjar imma l-eħfef. Għamel li dal-ġebel isir ħobż. U Ġesu jgħidlu mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. U għalhekk il-Pietru
issa jgħidlu warrab minni ja xitan. Għax int m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla, imma inti qed taħsibha ta' bniedem li jint. Kemm ġa li tninjaqaf quddiem is-sagrament u naħseb u nirrifletti. Dak il-kliem li Ġesu qal lil Pietru hu tieżis, int tfixkila għalija. Int tfixkila għalija. Immaġinajt li l-nifsi saċerdot. Saċerdot li jien inkun tfixkil flokajnuna u spirazzjoni għal poplu tal-la. Immaġin inti missier, inti jom, intom ġenituri fl-imkien għal ulietkom. Bil-mod kif qed turu tesprimu l-imħabba tagħkom. Bil-mod kif intom qed tieħdu ħsieb xulxin. Bil-mod kif intom qed tkunu fidili lejn xulxin. U fidili m'iniex nifhem biss li ma taqlibilux u ma taqlibilix. Faithfulness means I'm always there for you. Jien dejjem hemm għalik. Ejja uħuti eżis. Nisimgħu din il-kelma int tfixkila għalija. U nitolbu maħfra lill-mulej ta' kemm il-darba aħna ma konniex għajnuna, ta' kemm il-darba aħna konna skandlu, konna tfixkil għal daw kollha li forsi aħna stess. Wassannilhom l-istqarrija ta' fidi li Ġesu l-mulej, li Ġesu l-Messija, li Ġesu huwa l-iben tal-Missier. U għalhekk u naqafgħu Ġesu jdur fuq id-dixxibli kollha. Ġesu jdur fuqek. U biqsim il-qalb jgħidilna min irid jiġi warajja. Irridkom li tiġu warajja. Ħalli ssibu ħajjitkom. Irridkom li tiġu warajja. Imma titkun deċiżjoni tagħkom. Titkun deċiżjoni libera tagħkom min irid jiġi warajja. L-ewwel net trid jiġħad lilu n-nifsu. Biex inti tħobb titkun lest tagħmel is-sagrifiċċju. Min mhux lest jagħmel is-sagrifiċċju ma jafx iħobb. Mhux lest iħobb. Araw għall-grazzja tal-Alla, irriflettu ftit ankintom kemm ħabbejtu l-ulietkom, kemm ħabbejtu xulxin, kemm sagrifiċċji għamiltu għax l-imħabba tagħkom kienet veru. U kemm għadkom tagħmlu u ma tridu tagħmlu jekk tridu tibqgħu tgħixu din relazzjoni ta' mħabba. Iva, meta titħobb, meta trid tħobb, ma tridx tfittex lilek innifsek x'jaqbel lilek, imma titiċħad lilek innifsek. Trid tgħid lilek innifsek, ħalli tgħid iva lill-oħrajn. Trid tmuta għalik innifsek, ħalli tgħix lill-oħrajn. Ejja nħarsu lejn il-kurċifiss. Trid tiftaqar, ħalli tgħani lill-oħrajn. Trid tmut, ħalli tgħix lill-oħrajn. Il-bniedem li tibqa' jissardak, il-bniedem li mhux lest li jgħid lilu nnifsu, mhux kapaċi jibni relazzjonijiet ta' mħabba. Imma kapaċi jibni biss relazzjonijiet ta' kontroll. Irrid nikkontrolla il-daw kollha li huma madwari, imma mhux inħobbhom. Iva, titiċħad lilek innifsek, terfa' salibek għax taf mhux iġġorr salibek, terfa' salibek għax taf li dak is-sagrifiċċju lilek se jsalvak. Imbagħad timxi warajja. Imbagħad tista' timxi wara dak. Li sejjer Ġerusalem, ħalli jkun miċħut, ħalli jbati, ħalli jmut, għax iħobb. Ħalli mhux jisalla bil-oħrajn, imma jissalla bil-oħrajn. Dak huwa l-Messija li kien għadu kif sqar Pietru, imma ma ridx jemmen f'dik it-tip ta' Messija. Għax min jibżal ħajtu jitlifa. Imma min jitlef ħajtu għall-imħabba isiba. Kemm sabiħa. Kemm hawn bnedmin. Li forsi stanew b'ħafna affarijiet, imma ma stanewx fl-iktar ħaġa importanti, il-feraħ tal-qalb, il-paċi tal-qalb. X'tista' tixtieq iktar, x'jiswielu l-bniedem li jirbaħ id-dinja kollha imbagħad jitlef ħajtu. X'jiswielu l-bniedem. Biex ħa terġa' tikseb ħajtek. Kemm nieħu gost u verament naqaf hawn ħuti. Meta nintaqa' anke ma' xi anzjan jew xi anzjana. U flok jgħidli li kieku nerġa' nitwielet nerġa' nagħmel kollox differenti. Jgħidli kieku kelli nerġa' nitwielet nerġa' nagħmel kollox kif għamilt. Inkluż l-iżbalji għax tgħallimt minnhom. Mbagħad indullej il-mara tiegħu
يكون قد يعملوا شي 50 انيفرساريو يو شي 60 انيفرساريو نيدلو وترجع تتزوج الدين ويمر بوسه بوسه يدليوا تكتيد له خليني اش كنا تستخي اما يمر يالنا او يبوسه بوسه يدليوا ليلا رتنيهم في الفقر يو فلانة تاخهم داكو بالبنيدم لي يكون سبخيتو لي يكون كسبخيتو عشان قد الدفت اللي كانوا انك الخزن اللي يعمل يكون كاباتي يعيد دان خزين ويرجع لورا منه والطيب يعيد دان طيب ويرجع يعملو ويرجع يعملو خليك مش بس يسيب الخياتيو إما يسيب كل الخيا تدعو كلها تمدوارو يكون مفخر جيسو كريستو أيو من أمه بالويف أهوتي وفي سمن ملي جيسو يوصلوا دو التلبتانا للالة مسينا مستر قديس لو انت نشتق نطلبك علينا الكل مجبورين او نك اينا نطلبك خليانك دسيخة لقيت الجدت علينا تدي الشيبولات نسمعوا نفموا ونيشوا نطلبك نشتق نطلب دوك الخفنا نيس مولي لتاو خييتو مع الاخرين نشتق نطلب مولي جسو انك قال دوك الخفنا نيس لقيت باتو سبتشل من تمغبى الفيدة تخو والكنيسيا كلها مولاي خلي نكونوا شهداء تا ديسيبولات تاعك نطلبوا نشتي نطلب خوتي يا زيس قال داوك الناس كلها اللي وقتني يوم الطلب تاعنا قال داوك اللي قالوا لنا باش نطلبوا عليهم قال داوك اللي قد يعملوا انكا ريسيس في الاساميات قال مرضى كلها وداوك اللي يدوروا بيهم نطلبوا نشتي وكل مولاي نطلب għal dawk il-nies kollha li bħalissa jinsabu fi gwerer, jinsabu fi ġlied, għal dawk il-refugjati kollha li qed jaħarbu anke minn pajjiżhom u jħallu kollox, sempliċiment imħabba d-diżordni li l-qalb maħmuġa ta' bniedem kapaċi ġġib. Nitolbu. Ejjew nagħmlu t-talba tagħna f'qalbna. Unwaslu daw it-talbit tagħna lill-Alla missiena b'tislima bil-qalb u bl-interċessjoni ta' omna Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniet. Birka inti fost il-nis, birek il-frott tal-ġuftijek ġesu. Qaddisa Marija, malla t-lopalina mtimbi, issa fissija tal-mawtana. Amen.